One Radio għalaq 28 sena iżżomm kumpanija li semmija fuq il-frekwenza 92.7. Dan kif l-ewwel xandira ta' dan l-istazzjon fuq ir-radju saret fil-11 ta' Awwissu b'kollegamenti mill-Festa ta' San Gejtanu fil-Ħamrun. B'hekk din hija d-data li baqgħet immarkata bħala l-jum li fih twilet l-aktar stazzjon b'saħħtu fil-Gżejjer Maltin. Iżda biex jibqa' b'saħħtu l-istazzjon ma jistax jintilef f'nostalġija u fl-eqqel ta' Awwissu għaddejjin it-tħejjiet għall-iskeda tal-ħarifa 2019. Tkellimna dwar dan mal-kap ta' One Radio, Clint Bajjada. L-akbar investiment huwa r-riżorsi umani, ġifieri l-preżentaturi li jagħmlu l-programmi 24 siegħa kuljum. U għal dak li ġej jiġifieri għall-iskeda tal-ħarifa, One Radio ser ikun qed jinvesti f'żewġ personalitajiet famużi u segwiti ħafna fix-xena rispettivi tagħhom li ser jingħaqdu magħna bħala preżentaturi ġodda tagħna għal din l-iskeda li ġejja. Iċ-chairman ta' One Group, Jason Micallef, spjega kif One Radio beda wkoll bħala esperiment politiku. Iżda fil-waqt li żamħaj l-iskop li twaqqaf għalih f'dawn it-28 sena evolva f'ħafna talent, esperjenzi u opportunitajiet. Miż-żarrija ta' radju nibtet stazzjon b'saħħtu fit-televiżjoni u b'sem importanti fuq sma oħra, inkluż online. Għalhekk l-istazzjonijiet One jibqgħu jiġbdu l-appoġġ f'suq kompetittiv u li xejn mhu faċli. Huwa sfida kontinwa xahar wara l-ieħor biex nibqgħu relevanti f'dak li għandu x'jaqsam ma' produzzjonijiet, ma' xandir u bħalissa huma żminijiet importanti ħafna anke jekk naħsbu li fis-sajf niefu xi ftit imma internament ikunu għaddejjin bil-kbir biex nippreżentaw skedi b'saħħithom sew dak li għandu x'jaqsam mar-radju imma fuq kollox bit-televiżjoni. B'dan il-mod tibqa' tgħix il-weda tal-ewwel diska li ndaqqet fuq One. Dik la darba konna bdejna ma kellu jwaqqafna xejn u ħadd milli nimxu l qudiem u nkomplu ninformaw u niddevertu lill-eluf. Hekk biħsibna nkomplu nagħmlu għaż-żmien li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.